Rapport tal-Kummissjoni Ewropea konferma li fl-aħħar snin Malta għamlet passi kbar biex qed taqta' id-dewmien fil-qrati. Rapport li qabbel is-sistemi tal-ġustizzja fl-Unjoni Ewropea, magħruf bħala EU Justice Scoreboard, juri li fl-2016 Malta kisbet l-ewwel post fir-rata li biha jinqatgħu każijiet ċivili, kummerċjali u amministrattivi imqabbla ma' kemm jinfetħu. Dan ifisser li s-sistema tal-ġustizzja Maltija telet 3 postijiet imqabbla mal-Justice Scoreboard ippubblikat is-sena l-oħra. Iż-żieda fl-effiċjenza ġiet riflessa wkoll fil-fatt li Malta fil-Justice Scoreboard ta' din is-sena ġie dejjem mal-aqwa 7 pajjiżi fl-Ewropa fejn jidħol l-inqas ammont ta' każijiet pendenti li għandha fis-settur ċivili, kummerċjali u amministrattiv. Bl-istess mod, Malta tiġi fost l-ewwel 7 pajjiżi dwar l-effiċjenza ta' qrati individwali u f'kull każ ġie reġistrat titjib imqabbel mas-sena ta' qabel. Dan meta l-ammont ta' kawżi baqa' stabbli fl-aħħar 4 snin. Din ir-rata ħallit ukoll impatt pożittiv fuq id-dewmien tant li għar-raba sena ġie reġistrat tnaqqis. Il-Justice Scoreboard 2018 juri kif Malta żiedet il-possibilità li tiftaħ każ b'mod elettroniku u tejbet is-servizzi anke permezz ta' servizzi ġodda li ddaħħlu. Malta rat titjib ukoll fejn jidħol it-taħriġ għall-ġudikatura fl-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u kif ukoll f'mekkaniżmi ta' qogħti ta' informazzjoni bħal differimenti b'SMS jew informazzjoni b'email dwar fejn ikunu waslu l-każijiet fil-kamp ċivili, kummerċjali u amministrattiv. B'reazzjoni l-Gvern qal li jinsab impenjat li jkompli jagħmel aktar biex tissaħħaħ il-perċezzjoni ta' awtonomija tal-imħalfin u maġistrati ta' pajjiżna. Fl-istess waqt innota kif pajjiżna issa huwa indikat bħala wieħed mill-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-ġudikanti jinħattru wara parir ta' organu indipendenti u awtonomu.